Lietata Marzu, Santa Katerina Drexel, religjuża, għeċet bej l-1858 u l-1955. Il-qaddisa twildet Filadelfia nar il-26 ta' Novembru. It-tieni bint ta' Francis Drexel u ħana Langotrol li mietet xahar biss wara it-twelid ta' Katerina. Ftit wara li romlot missiera Francis iżewweġ lil Emma Bouvier li kienet Kattolika u li rabbiet lil Katerina u lil oħta l-oħra fil-fidi. Fl-1879, meta qalqet 21 sena, Katerina kienet imdaħla fis-Soċjetà Għolja ta' Filadelfja, imma kienet aktar miġbuda għall-ħajja reliġjuża. Omma tar-rispett mietet dik l-istess sena. Meta miet missiera, Katerina u oħta wirtu kull waħda minnhom renta ta' $1,000 kuljum. Meta kellha 28 sena, fis-sena 1886, Katerina mardet u marret il-Ġermanja biex tieħu saħħitha. Waqt li kienet hemm, hija rrekrutat diversi saċerdoti u sorijiet biex imorru jaħdmu fil-missjonijiet fost l-Indjani tal-Amerika. Wara li kienet irrakkomandat it-twaqqif ta' fond kattoliku għal dawn il-ħidmiet. Waqt li darba Katerina Drexel kella udjenza privata mal-Papa il-Jun 13, il-Papa għalila biex issir missjonarja. Fis-sena ta' wara hija bniet skejjer fl-Istati Amerikani. Ta' 31 sena, Katerina daħlet novizza mas-sorijiet tal-ħnina Sisters of Mercy u ħadet il-libsa reliġjuża fis-7 ta' Novembru tal-1889 mill-Arċisqof Ryan ta' Filadelfja. Sentej wara, fl-1891, Katerina ħadet il-voti bħala l-ewwel membru tas-sorijiet tas-Santissimu Sagrament għall-Indjani u l-poplu ta' kulur. Hija fetħet novizzjat u sat-tmiem tas-sena f'Cornwall Heights riq Filadelfja kien hemm fil-kongregazzjoni 21 reliġjuż. L-ewwel missjoni kienet dik ta' Santa Katerina f'Santa Fe, New Mexico. Mbagħad infetħu missjonijiet oħra u skejjel fosthom ukoll Xavier University fi' New Orleans. Il-Papa San Iljun X tallo profezzjoni premillenari għall-kongregazzjoni tagħha fl-1907. Barra l-voti tal-faqar, safa u ubbidjenza, Katerina daħlet fil-kongregazzjoni tagħha r-raba' vot. Dak l-istorijiet tagħha ikunu ommijiet u għaddejja tar-razzez Indjani u Suwed skont ir-regoli tas-sorijiet tas-Santissimu Sagrament u li ma jieħdu ebda xogħol li jista' jwassal li r-razzez Indjani u li n-nies ta' kulur jistgħu jiġu ittraskurati jew abbandunati. Hija rċeviet ukoll pariri siwja u prudenti mill-qaddisa fondatriċi taż-żmiena Santa Franġiska Saverja Cabrini. Katerina kienet mażula superjura ġenerali u kompliet tespandi l-iskop tal-ħidma tal-kongregazzjoni. Fl-1912, meta kienet fi New Mexico, ħadet il-malda tat-tifu. U ħtiġilha ta' minn żmien biex tieħu saħħitha. Wara li fieqet fl-1915, waqfet Xavier University fi New Orleans, l-ewwel istituzzjoni kattolika ta' edukazzjoni għolja għas-Suwed. Fl-1935, attakk tal-qalb ġela tirtira minn superjura. Hija marret fl-infermerija tal-konvent biex titlob u timmatura fil-ħajja kontemplattiva. Santa Katerina Drexel mietet fit-3 ta' Marzu f'Cornwall Heights fl-età ta' 96 sena. Il-Papa San Giovanni Paolo II iddikjara beata fl-1988 u dan l-istess Papa iddikjara qaddisa fl-1 ta' Novembru tas-sena 2000. Katerina Drexel kienet waħda mill-aktar nisa sinjuri tal-Amerika. Hija offriet il-ġid tagħha, ħajjita u l-impenn kollu ta' qalba għal-ġid tal-oħrajn.
Missira li kien biljonarju ħalla kollox lit-tlet bliet kull waħda ndaqs. Iżda jekk waħda tmut, flusa immorru għal min jibqa' ħaj. Ġara li ħu ta' tnejn mietu u l-flus marru kollha għandha. Għal 70 sena ħadmet kemm felħed fil-missjonijiet tal-Amerika. Meta fl-1935 soffriet minn attakk tal-qalb li ġela tirtira minn superjura, Katerina ma waqfitx mill-ħafna proġetti tagħha jew mitqassim tal-miljuni ta' dollari li wirtet. Hu kkalkulat li minn mindu kellha 33 sena fl-1891 sakemm mietet fl-1955 il-qaddisa qasmet mill-wirt u l-introjti tagħha it-total ta' 20 miljun dollaru biex jitwaqfu skejjel u missjonijiet għall-Indjani u għas-Suwed. Ġesu qal: Kemm iqibsa għall-għonja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Mark kapitlu 10 vers 23. Imma għal kontrarju ftit qabel ma qal dan, Ġesu xeħed fuq iż-żagħżugħ għani ħarsa ta' mħabba u qallu: Mur bih li għandek għatih lill-fqar u jkollok teżor fis-sema. Mark kapitlu 10 vers 21. U hekk nistgħu nifhmu il-ħarsa ta' mħabba ta' Ġesu fuq Katerina Dextel u fuq kull min jagħti widen għal kliem tal-iben ta' Alla li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Nistgħu nimmaġinaw it-teżor fis-sema li Katerina Dextel kellha jistennija meta telqet minn din id-dinja. Imma dan ma kienx kull ma għamlet din il-qaddisa. I ma qasmitx ġida bla ma billet subaja. Bħal Ġesu hija libset il-fardal biex isservi lil dawk ir-razzet Indjani u lin-nies ta' kulur bla ma tinvolvi ruha fl-ebda ħidma li tista' twassal biex dawn jiġu traskurati jew abbandunati u biex tassigura li tassewi seħdan l-attitudni li ħadnet f'ħajjita daħlita fil-kongregazzjoni tagħha bħala raba vot skont ir-regoli tas-sorijiet tas-Santissimu Sagrament li hija kienet waqfet. Fl-omelija tiegħu fil-quddisa ta' 17 ta' Jannar tas-sena 2016 l-Arċisqof Charles Scicluna jgħid hekk: Ilmu lejji tħallat magħna aħna minn aħna, hi xini l-kulur tal-ġilda tagħna. Daħal fil-kju ta' dawk li kienu jistennew il-mamudija għall-indiema. U kien għadu fl-ilma il-missier tas-sema jgħidlu: Ibni int, fik insib il-għaxqa tiegħi. Luqa kapitlu 3 vers 2. U din il-kelma l-mulej Alla jagħmilha u jgħidha fuq kulħadd u minnu int minn fejn ġej, inti iben Alla. Kemm ħaġa sabiħa li meta persuna tixref fuq ix-xtur tagħna, l-ewwel li naraw mhux kemm għandha flus fil-but, jew jekk għandux kuntatti politiċi utli, imma l-hija persuna umana, bniedem li għandu d-dinjetà tiegħu għax huwa iben Alla, u allura jistħoqlu l-rispett fil-protezzjoni u nagħmlu kull ma nistgħu biex ukoll nassigurawlhom futur. Qatt mhux se nqosna l-ġid u qatt mhux se tonqosna l-barka jekk aħna b'ġenerożità kbira naqsmu mill-ġid li għandna ma' kulħadd. Qatt mhux ser tinxtorob il-qalb tagħna jekk tinfetaħ ukoll għal kull min jiġi iħabbad fuq xtutna. U dan jgħod mhux biss għall-pajjiżna imma wkoll għall-Ewropa. M'hemmx għalfejn issifer il-bogħod biex tfittex u tgħin lin-nies fil-bżonn, biżejjed tħares lejn dawk li għal xi raġuni jew oħra qegħdin jgħixu fuq l-istess gżira tagħna. Dawn ħutna u jeħtieġu l-għajnuna tagħna f'kull bżonn tagħhom. Jekk trid tgħix il-karità, tista' anke tibda minn dawk ta' madwarek. Talba. U Alla mimli mħabba, insejjaħt li Santa Katarina Drexel biex tallem il-messaġġ tal-Vanġelu u biex iġġib il-ħajja tal-Ewkaristija lin-nies ta' kulur u lir-razzet Indjani. Permezz tat-talb u l-eżempju tagħha għatina li nkunu nistgħu naħdmu għal-ġustizzja fost il-foqra u l-oppressi.
Iġbidna wkoll fil-komunità eukaristika tal-Knisja tiegħek ħalli nkunu ħaġa waħda fik. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.